Iraw il-merħla talla f'data f'idejkom. Ħudu ħsieba minn qalbkom. Kif irid Alla. Fl-10 anniversarju mill-ingress ta' Monsinjur Charles Cicluna bħala Arċisqof ta' Malta, nirringrazzjaw lil Alla għad-don ta' dak li hu għall-Knisja f'Malta. Grazzi Mulej, tal-li permezz tal-qaddej tiegħek estendejt imħabbtek għall-poplu tagħna. Leħnu kien tassew ta' faraġġ fin-niket, u meta xprunat mill-ġustizzja, kliemu kienu kol ta' twiddib. B'tama waħda, li qlubna iterqu iktar lejk, fl-arfin li għandek insibu l-milja tal-ferħ u l-imħabba tagħna. Monsinjur Arċisqof, nirringrazzjawk tal-qadi li biħtħobb il-merħla f'data lilek. Mhux biss fid-der, imma wkoll fis-skiet. Mhux biss f'servizzi tanġibbli, imma wkoll fil-qadi tar-ruħ. Grazzi ta' 10 snin ta' fedeltà u tal-qalb ħanina tiegħek. Bi gratitudni sħiħa f'Alla għal dak li int, nitolbu għalik biex dak li beda din l-opra tajba fik iwassala għall-milja tagħha. Siru tal-iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Għodwa ġdida tama ġdida. Hekk ngħidu kull filgħodu mar-Ratt tas-Salib. Il-Mulej jagħtina ġurnata ġdida. Imma anke mat-tħabbira tal-Mulej kienet ukoll tama ġdida għall-umanità. Illum, waqt li niċċelebraw it-tnissil, it-tħabbira ta' tnissil tal-Mulej fil-ġuf ta' Marija, aħna qegħdin ngħidu grazzi l-imbirek tat-tama li tagħna mat-twelid ta' Ġesu. Tat-tama li tagħna meta Marija qalet iva għall pjan ta' Alla biex Ġesu jitwieled u jiġi fostna. Ejjew b'dawn is-sens ta' ratt il-ħajr l-Alla għall-imħabba tiegħu għall-pjan tas-salvazzjoni, ejjew ukoll niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Impoġġu fuq l-artal tal-Mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddi nibħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġelu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit, paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natubġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier.
انت تنهي ذنوبيت الدنيا حنا لينا. انت تنهي ذنوبيت الدنيا القى الطالب تاعنا. انت لقيت فوق اليمين تاع المسير حنا لينا. عليش انت وحدك قديس، انت وحدك مولاي، انت وحدك لولي جيسو كريستو مع السبيرتو سانتو في الجلوريا تاع المسير الله. امين. نطالبه. وعلا انت ريت لي الفيرب تيك يصير بنيدم بحالنا في الجوف تا ماريا فيرجني. عطينا الجراتسيا بشاخنا لنستقر الفديتانا وعلا وبنيدم نسيهبو كل في الخية تيو تا الله بابنك جيسو كريستو سيدنا ليو الله ميك يعيش ويسلطن في الامكان مع السبيرتو سانتو al ديم تا ديم. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. F'dak iż-żmien il-mulej issotta jkellem lil-Aħaz u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fil-għoli tas-smewwiet. U Aħaz wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lil Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Arawha, ix-xebba ssirhom u jkollha eben u semmih Immanuel għax Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Lil-Alla. Salm responsorjali. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi ta' ħruq u ta' tpattija. Imbagħad jien għedt hawn jien ġej flimkien, hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemgħa kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ħbejtx f'qalbi l-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek jien ħabbarthom. Ma ħbejtx it-tieba u l-fedeltà tiegħek lil ġemgħa kbira. Flimkien hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-littra lill-Lud. Ħuti, ma jistax ikun li d-dem tal-gniedes u tal-mos ineħħi d-nubiet. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal: Sagrifiċċju u offerta int ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet lilek ma oġbukx. Jiena mbagħad għedt, hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek o Alla. Kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal: sagrifiċċji offerti u vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet la ridthom u lanqas oġbuk, għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Imbagħad qal: hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċju tal-ewwel biex qiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna tqaddisna permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba l-dejjem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
il-verb bħal ġisem u għammar fostna u aħna rajna is-sebħ tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Fis-siċċar Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret għand ċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. I tħawdet għal dan il-kliem u bdiet tħaħseb bejna u berruħha x'setet qatt tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: U kif ikun dan la darba jiena ma narafx raġel? Iżda l-bieġeb l-Anġlu qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qatt ingħalaqtu ġo lift? Immaġinaw, tingħalaq ġo lift u tista' tkun dbati mill-għeluq, ngħidulu claustrophobic. Ara kif tagħtik rasek. Ara kif tħossok qiegħed tifga u ma tafx se taqbad tagħmel. Imma immaġinaw f'din is-sitwazzjoni magħluq ġo lift xi ħadd minn barra jgħidlek: tikkonfondix, ikkalma, se niftħuh il-lift, qegħdin nagħmlu minn kollox, dalwaqt niftħuh. U jibqa' jkellmek u jibqa' jtik il-faraġ. U inti għalkemm tħossok magħluq, imma mbagħad tibda isserraħ moħħok li xi ħadd hemm barra qiegħed jagħmel ħiltu biex joħorġok minn dik is-sitwazzjoni. Il-festa tal-lum jiena hekk nimmaġina. L-umanità ingħalqet. L-umanità daħlet fid-dlam. L-umanità sabet ruħha infixkla imħabba d-dnub. Imma l-mulej Alla li huwa twajjeb, li huwa l-istess imħabba, sbiet l-umanità, serraħ moħħ l-umanità li se jagħmel minn kollox biex isalva. U jasal il-mument meta dan il-pjan ta' mħabba min-naħa ta' Alla li jerġa' jsalva u joħroġ l-umanità mid-dlam tad-dnub jasal. U se jasal permezz ta' Marija li tgħid iva għall pjan tiegħu. Marija s-sieħba tal-mulej. U allura għalkemm ma tifhimx kif rajna fil-Vanġelu, għalkemm ikollha d-dubji tagħha, imma Marija tintelaq kollha tama, fiduċja f'dik il-kelma li jagħtiha l-Anġlu. U inti kollok iben u semmih Ġesu.
dik it-tħabbira wkoll li kien qal il-profeta Eżekiel, skużawni, lil-Aħaz. Arawa ix-xebba s-sirom u jkollha iben u jsemmuh Immanuel għax Alla magħna. U l-modi tal-mulej kif jirranġa l-affarijiet huma differenti ħafna minn tal-bniedem. Għalhekk fl-ewwel qari llum rajna kif dan il-profeta Iżajija jgħid lil-Aħaz jgħidlu inti ma tridx titlob sinjal l-imbirek, ma l-imbirek se jtik is-sinjalu. Araw għax-xebba s-sirom. Immaġina f'dik il-kultura ix-xebba is-sirom. Sinjal diffiċli biex tifhmu. Għax ma kienx kultura li tilqa' xebba s-sirom. Imma hekk jiġri u hekk hu għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir kif jgħid u jagħlaq il-Vanġelu tal-lum. Għal Alla kollox hu possibbli għax fuq kollox Allu imħabba u għalhekk kollox hu possibbli. L-umanità sabet fl-iva ta' Marija nifs ġdid. U għalhekk it-tħabbira tal-mulej kienet il-mument ta' grazzja għall-umanità. Se nsalvaw, se noħorġu minn dan id-dlam, għax wasal is-Salvatur permezz ta' Marija. Imma Marija ma tieqafx hemm. Marija tat id-dinja lil Ġesu u Marija fil-bidu tal-missjoni ta' Ġesu fil-ħajja tiegħu, fil-missjoni tiegħu, tgħid il-qaddejja waqt it-tieġ f'Kana għamlu dak li jgħidilkom hu. U għalhekk Marija wkoll illum lilna qed tgħidilna jiena attiva. Ġesu twilet u ġie fid-dinja. Issa il-biċċa tagħkom. Għamlu dak li jgħidilkom hu. U din hija l-istorja tagħna biex noħorġu mid-dlam bħal min jingħalaq fil-lift, imma mbagħad jasal li l-lift jinfetaħ u inti terġa' tieħu n-nifs. Ma tistax tibqa' hemm, għamel dak li qed jgħidlek min issa fetaħ il-lift. Oħroġ minn hemm. Marija tibqa' tidbi f'qalbna u f'moħħna il-kelma tagħha għalina. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Illum flimkien mal-Knisja kollha aħna se nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqassa u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'fomm il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maghfira tad-dubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla wettaq il-wedit tiegħu lill-profeti meta bagħat lill-Ibnu Ġesu l-Immanuel
Alla Mana. Nitolbu biex bħal Marija l-Verġini f'Qajra ta' Nazaret, aħna wkoll nilqgħu il-kelma li saret bniedem fil-ġuf safi ta' Marija. Nitolbu għall-Knisja biex fiha ma tonqos qatt il-fidi fil-misteru tal-inkarnazzjoni li jiġġedded kuljum fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal poplu li minnu twilet u fih twilet Ġesu u li lilu saru l-wedit messjaniċi biex jasalu wkoll li jilqa' lil Ġesu bħala l-Messija mwiet lil David u lil nislu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-ommijiet biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqata Marija il-Verġni Safja ta' Nazaret. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex inkunu nista fidi li ma tonqos il-weda tiegħek mulej Alla Mana. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla l-verb tiegħek magħmul bniedem għalina fil-ġuf tal-Verġni Marija offra lilu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. Għati lill-Knisja tiegħek li ma tejjiex bl-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli fuq l-eżempju ta' Marija tilqa' l-kelma tal-ħajja u ssir għaddejja umli tar-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox, ilqa' l-offerta tal-Knisja tiegħek biex hi li tara fl-ewwel bidu tagħha fit-tnissil ta' ibnek il-waħdini bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum solenni il-misteru tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn U il-mulej. niżu ħajr u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex jitwielet fostna u għalina l-bnedmin, il-Verġni Marija leqed bil-qalb it-tħabbira li jinti battila mis-sema u nislitu bl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li xeħet id-del tiegħu fuqha. Hekk seħħu tassew il-wediet li inti għamilt il-Lulit Iżrael u d-dinja ħasset li baġeb li ma bħalu ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet fit-tmiem. Bieħ il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek u flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej.
osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' rat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana int osatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U jroddulek ħajra ċoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isfijiet kollha u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imħeġġin u mqanqlin li l-mulej jżomm kelmtu magħna għax fuq kollox huwa missier li jħobbna. Ejjew nitolbu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubietna bħal ma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemmnu li jibnek imnissel mi Marja Verġni u tassew Alla u bniedem. Għatina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet li biħħadna s-salvazzjoni ikun jistħoq ilna naslu fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bil-ma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'imbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan
għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana ħlesejna u għafmana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik ismat tal-tana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum naħsbu wkoll fil-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien fl-ort tal-Ġetsemani u għamel u għareq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħala ma naħfuru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik ismat tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħal ma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mobbi is-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Jekk li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kien birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lejk ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil menu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erbieħ eżies, għatijom u lejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Mistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u lejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Mistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u lejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Mistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla.
حن لينا Trinità qaddisa Alla wieħed. حن لينا Imqazza Marija, اطلب علينا imqazza Alla, اطلب qazza علينا xeba ta' xbejbiet, اطلب علينا Om ta' Kristu, اطلب Om علينا il-Knisja, اطلب علينا Om tal-ħniena, اطلب Om علينا tal-grazzja talla, اطلب علينا Om u xebba, اطلب Om علينا it-tama, اطلب Om علينا li żjed safja, اطلب Om li علينا żjed nadifa, اطلب علينا Om bla teba, اطلب Om li علينا tisħoq kull imħabba, اطلب علينا Om tal-aġeb, اطلب Om علينا tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا Om ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok għaqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħniena, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب bidu علينا tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب torri علينا ta' Lavorju, اطلب dar علينا ta' Deb, اطلب علينا arka tal-aqda, اطلب bib علينا tas-sema, اطلب kewba علينا ta' filodu, اطلب saħħa علينا tal-morda, اطلب ken علينا tal-midinbin, اطلب علينا faraġ tal-midinbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب sultana علينا tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب sultana علينا tal-konfessuri, اطلب sultana علينا tal-verġini, اطلب sultana علينا tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana ta' Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك ħaruf مولاي talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, حن علينا tlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. ħatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu, San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitanu l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, ħaqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Bastian Martri, اطلب علينا San Turrocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. يطلبوا لله علينا.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Semim għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.